Il-Prim Ministru Dr. Joseph Muscat saħaq li firma ittra biex jirrakkomanda l-maħfra presidenzjali bil-kundizzjoni li l-persuna meqjusa bħala l-middleman fil-pjan tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia tagħti l-evidenza meħtieġa li twassal għal prosekuzzjoni tal-mandant fil-każ tal-qtil ta' Caruana Galizia. Jien iffirmajt ittra illi permezz tagħha tajt l-assigurazzjoni illi flimkien mal-awtoritajiet kompetenti illi kemm il-darba jingħataw l-informazzjoni kollha li l-persuna jista' għandha u tagħti l-provi li jista' jkollha u dan kollu jista' jiġi ikkorroborat fil-qorti jien ħankun qiegħed nirrakkomanda li tingħata lill-persuna maħfra presidenzjali ukoll suġġett li tikkollabora fil-każijiet l-oħra illi jista' jkollha. U dieħel Kastilja l-Prim Ministru kellem lill-ġurnalisti fejn spjega li fl-aħħar jiem fuq operazzjoni tal-Pulizija u l-Europol ġiet arrestata persuna li allegatament kienet involuta f'ċirku ta' ħasil ta' flus. Hawnhekk il-Prim Ministru spjega li tul l-interrogazzjoni il-persuna arrestata u l-avukati tagħha għamlu talba l-proklama u għal intweriet l-intenzjoni li l-persuna tikkollabora mal-Pulizija u semma li din il-persuna se għandha xi evidenza f'idejha b'rabta mal-każ ta' qtil ta' Caruana Galizia. Dr. Muscat saħaq li wara li tkellem mal-Avukat Ġenerali u l-investigaturi kien hemm qbil li tiġi rrakkomandata għal maħfra presidenzjali bil-kundizzjoni li l-persuna tagħti evidenza li tikkorrabora fil-qorti. Wieħed ma jistax jagħti blanket immunity mingħajr ma jkun jaf żgur il-każijiet fejn setgħet kienet involuta din il-persuna mingħajr ma jkun hemm l-aċċertazzjoni li l-affarijiet li setgħet tgħid din il-persuna jistgħu jiġu ikkorroborati fil-qorti. Joseph Muscat qal li għad-deċiżjoni li rikkomanda l-maħfra presidenzjali b'kundizzjoni jerfa' r-responsabbiltà waħdu bħala Prim Ministru tal-pajjiż. Din id-deċiżjoni qed noħodha waħdi. Jiġifieri din mhijiex deċiżjoni li ħad tkun diskussa jew deċiża fil-Kabinett. Jien għandi delega ġenerali mill-Kabinett fuq deċiżjonijiet simili u bħal dawn u nemmen anke minħabba preċedenti oħra illi kien hemm fil-każijiet ta' maħfrit presidenzjali, nemmen li dija deċiżjoni li rrid nerfa' waħdi. Ġifieri ħanerfa' responsabilità politika waħdi biss, ma rridx naqbel il-ħadd ieħor bija. Il-Prim Ministru spjega li l-persuna meqjusa bħala middleman bħalissa tinsab taħt protezzjoni stretta u appella l prudenza min-naħa tal-mezzi tax-xandir. Li jekk ngħidu kelma żejda flok kelma niesa nistgħu l-ewwel qed nippreġudikaw il-każ. U t-tieni nett nistgħu nagħmlu affarijiet li waslu biex il-każ ma jkunx konkluż in a successful manner. Il-Prim Ministru temm jgħid li ma jaħsibx li hija kwistjoni ta' xhur u lanqas jiem li jiżviluppa l-każ. Iżda jħares il-qudiem li jkun hemm każ solidu li bih ma jingħalaqx biss il-każ tal-qtil ta' Daphne Caruana Galizia iżda anki każijiet oħra. Intant fi stqarrija l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija qal li l-pajjiż għandu jagħmel użu mill-mezzi u proċeduri kollha d-dispożizzjoni tiegħu skont il-liġi, inkluż dawk ta' natura eċċezzjonali u fakultattivi sabiex inqabad minn ordna l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.